Father Patrick, meta tisma' il-poplu il-lupjat se jaħlu li trid jaqra biċċa karta, repeat parrot like jgħidaw l-affarijiet, x'numa l-ewwel ħsibijiet li jiġuk frasek meta tisma' daw tip ta' kummenti. Naħseb li ħaġa ħażin ħafna li qegħdin jippruvaw jidaħlu l-eutanazja. U hemm bosta raġuni. L-ewwel ħaġa id-diagnosi tal-mart irreversibbli li qegħdin idaħlu bħala in-nies għandhom ikollhom il-prognosis ta' 6 xhur. Di għax jiena kont dimt Ingilterra fil-mediċina. U sirt naf li dawna ta' 6 xhur ma jistawx laqas ma tistax tajt meta xi ħadd ħajmut. Guesswork allura. Guesswork kompletament. Ġifieri dawna anki jekk ikollok kanser inferix ma' kull imkien, ma tistax tajt. Mela da bażikament tabib jista' jgħidlek isma' baqalek 3 xhur, baqalek 5 xhur, baqa' 6 xhur, però skont l-istatistiki allura qed juru li this is just pure guesswork u jista' kompletament guesswork ma jafux meta ħajsir. U ħaġa oħra wkoll li jekk jgħidu xi ħaġa u mbagħad jippruvaw li jagħmlu li qalu li jsir, ġifieri jgħidu bħala prophecy, self-fulfilling prophecy. Allura hija perikolusa allura li xi ħadd li l-ewwel ħaġa huwa taħt xokk li qed jgħidulu isma' inti baqalek ftit żmien ħafna. U allura f'dawn il-proposti persuna li ħajjisma' dak il-kliem bil-fors ħajkun taħt stress, bil-fors ħajkun taħt pressure, mhux normali. U l-moħħ jibda jiġri bih. U l-ar biċċa hija ovvjament kif qed nisimgħu li meta tabib jgħidlek baqalek X amount of time, mhux bil-fors tkun korrett u aħna nafu. Jiena naf nies li jgħixu għal 20 ta' snin. Parti ma jkunx korrett. U dan nies tpoġġihom fuq pożizzjoni diffiċli ħafna għax jibdew jaħsbu bil-fors jaħsbu li hu korrett, ngħid għandi 3 xhur biss, jew għandi 6 xhur. U mbagħad jibdew jiddispraw għal ħajja tagħhom. U mbagħad jaf x'ħanagħmel bil-familja u dak. U meta mbagħad xi ħadd jiġi fuqhom u jgħidu l-aħjar mezz u biex nagħtuk mediċina u biex teħles. Jibdew jasbu iktar fuq u dik ħażin ħafna. Min flok li tajt nipprovaw iktar u iktar forsi nsibu xi ħaġa u tħossok aħjar. Għax dik il-ħaġa. Dan huwa argument validissimu, bażikament persuna qed jiġi iffaċċjat